L-Għaqda ambjentali din l-Art Ħelwa qed tappella għal aktar fondi sabiex tkun tista' tiskrutinizza aħjar l-applikazzjonijiet ta' bini bl-għan aħħari jkun l-ambjent ta' pajjiżna jiġi salvagwardjat. Fis-stqarrija din l-Art Ħelwa spjegat li għandha sottokumitat li jevalwa l-applikazzjonijiet tal-proġetti kollha fejn matul is-sena li għaddiet dan l-istess sottokumitat kellu oġġezzjoni fuq 1500 applikazzjoni. L-Għaqda sostniet li dan in-numru jikkontribwixxi għal persentaġġ pjuttost kbir wara li matul is-sena li għaddiet kien hemm 9599 applikazzjoni. Dan is-sottokumitat jinalizza l-applikazzjonijiet li jiġu pubblikati fil-Gazzetta tal-Gvern kull ġimgħa fejn imbagħad jiffukaw fuq dawk li jmorru kontra xi regolamenti jew dawk li se jħallu impatt sostanzjali fuq l-ambjent ta' pajjiżna. Fl-istqarrija ġie spjegat li ħafna drabi l-Kummissjoni tal-Ippjanar tinjora r-rakkomandazzjonijiet tal-uffiċjali li jkunu responsabbli minn dawn l-applikazzjonijiet u għalhekk f'xi okkażjonijiet ikollha tieħu azzjoni alternattiva li tiftaħ appell quddiem it-Tribunal tal-Ambjent u l-Ippjanar. Din l-Art Ħelwa qalet li dan il-proċess huwa wieħed ikkumplikat u li kapaċi jieħu żmien, apparti minn hekk wieħed irid jikteb appell dettaljat kif ukoll jipprovdi evidenza ta' dak li qed jingħad. Kull appell jiswa bejn 200 euro u 1000 euro. Imbagħad jekk dan ma jkunx ta' suċċess il-pass li jmiss ikun li jinfetaħ appell fil-qorti, proċess ieħor twil u ikkumplikat. Fl-istqarrija din l-Art Ħelwa saħqet li mhux qed ikun hemm biżżejjed tibdil fl-istadju tal-applikazzjoni għal proġett għaliex bosta xorta waħda jissottomettu l-applikazzjoni tagħhom minkejja li hemm ksur ta' regolamenti. Madankollu l-Għaqda saħqet li l-battalja għalkemm ġieli ddum is-snin hija battalja ta' sodisfazzjon kbir meta r-riżultat ikun favur l-ambjent. Din l-Art Ħelwa saħqet li jissir kemm issir pressjoni fuqhom huma xorta se jkomplu jopponu l-applikazzjonijiet li jħallu impatt negattiv fuq l-ambjent ta' madwarna u l-ispazji fejn ngħixu.